Sono qui a Mellieha per presentare il mio concerto per clarinetto. Is a distinguished musician and conductor, renowned for his dedication to both orchestral and choral repertoire, as well as for his inspiring artistic collaborations across Europe. His musical vision has brought together these exceptional assemblies and performers for this special occasion. Please join me in warm welcoming Maestro Mauro Ivano Benaglia. We are also honored to present tonight's clarinet soloist, Maestro Michael Bonanno. Ladies and gentlemen, Mozart's Clarinet Concerto in A major K622.
Michael Bonanno. Ringrazzja lilek għal-lajnuna kolla li semmu għatijak biex sajna tella u dan il-program ekstra bih lejla. Ringrazzja l-mużiċisti kolla, l-kolisti kolla ta' l-eżekuzzjoni li għamilna lejla. Ringrazzja kollox l-summast, maestro Ivan Mauro Bella-Ħalja, l-sopran Laura Kulombo Kod, kellna ħdimna ħafna flimkien biex matul dan l-aħħar xhur stajna ntellaw dan il-programm. Nirringrazzja lilkom ukoll fuq kollox li attendejtu għal din is-serata u nixtieq li ma tkunx l-aħħar darba ta' kollaborazzjoni flimkien bejn data tagħna u l-Assoċjazzjoni ta' Maestro Benalja. Il-fatt diġà bdejna naħdmu matul din is-sena wkoll għandna affarijiet oħrajn preparati biex ikunu nistgħu nkabbru l-kultura u l-mużika flimkien Malta u l-Italja għal-ġid tal-membri u l-żewġ lokalitajiet tagħna kollha flimkien. Għalhekk nixtieq ringrazzjakom ukoll lilkom li attendejtu għal din is-serata u ninsab ċert li kienu sodisfatti b'dak li ppreżentajna lilkom. Nixtieq ngħid tippermetti li ġew erba' kemm bit-Taljan ukoll għal-Birtana Taljani. Desidero ringraziare tutti coloro che hanno reso possibile questo concerto. Grazie al maestro Mauro Benaglia e sua associazione Accademia Concertante d'Archi di Milano, alla sua direzione musicale e professionalità. Soprano Laura Colombo per il lavoro su questo concerto negli ultimi mesi e grandi esecuzioni musicali. Scuola Cantorum Ars Nova di Milano e Coro Città di Rivarolo di Torino. Ai solisti, musicisti e tutti i coristi per il loro impegno e prestazione. Un ringraziamento speciale va anche al Comitato e tutti i membri volontari della nostra associazione corale orchestrale Maria Bambina di Mellia. Questa serata non rappresenta soltanto una celebrazione della musica, ma anche l'inizio di una splendida collaborazione che auspichiamo possa continuare attraverso nuove iniziative e progetti musicali e culturali futuri insieme. Infatti stiamo già lavorando su altre iniziative insieme per i prossimi mesi. Soprattutto grazie a voi, caro pubblico, per la vostra presenza e il vostro caloroso sostegno. Speriamo che abbiate apprezzato questa celebrazione della musica di Mozart. Grazie di cuore e buona serata a tutti. Mi congratulo con i maestri Bonanno e Benaglia per la superba esibizione.